L-interessi tal-Maltin u l-Awċin jiġu l-ewwel u qabel kollox. Dan kien il-messaġġ li għadda d-deputat mexxej tal-Partit Laburista Daniel Mikallef waqt l-attività politika f'Raħal Ġdid. Il-Perit Mikallef appella biex sal-aħħar minuta naħdmu biex kulħadd jiġbor il-vot tiegħu u joħroġ jivvota nhar is-Sibt li ġej. Waqt li ħaddieħor Umedi fi gwerra qaddisa, il-Partit Laburista Umedi biex jaħdem favur kulħadd hawnhekk staqsa dawn il-mistoqsijiet. U fi Brussell lil min trid jiddefendi l-interessi ta' pajjiżek? Il-Roberta Mezzola, Davis Kaza u l-bravi ta' madwarhom jew lil Tim Malta, it-tim formidabli li għannaw. Tim Malta li jiġi bil-pajjiżna l-ewwel qabel kollox. U ejja nkunu ċari. X'messaġġ trid tibgħat dwar it-tmexxija tal-pajjiż? Lil min trid fit-tmun ta' Kastilja, lil Bernard Grek jew lil Roberta Bela. Il-President tal-Partit Laburista Ramon Attard li wkoll tkellmet fl-istess attività sostnit li minkejja il-provokazzjoni il-Partit Laburista baqa' jgħaddi il-messaġġ tiegħu b'mod pożittiv. Tkellmet dwar l-aspirazzjonijiet li ħares lehom il-Partit Laburista miżuri li saru minn Gvern Laburista fosthom it-tisħiħ tal-IVF u l-miżura New Hope. Dr. Attard innotat il-falsità tal-Partit Nazzjonalista u l-establishment fiħdanu u dan wieħed jista' jiġġielidlu bl-arma tal-vot nhar is-Sibt li ġej. Sostniet kif laqda iċ-ċavetta ta' suċċess u vot b'saħħtu lil Partit Laburista u l-Prim Ministru Roberta Bela u importanti biex pajjiżna ikun miexi il-qudiem. Is-sabiħ tal-politika mhuwiex li ningħalqu fina nfusna, iżda li nbidlu il-ħajja tan-nies, nbidlu lil pajjiżna. Ma nkunux superviva, hawn min qed jgħidilna stennejt aħjar minn għandkom, stennejt aktar minn għandkom. Ma nħarsux in-naħa l-oħra lejn dawn in-nies. Anzi, jiena u sħabi ngħidulkom iva ser inkunu aktar u aħjar għalikom. Saħħuna bil-vot tagħkom fit-8 ta' Ġunju.